ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li fit-tieni kwart tas-sena daħlu Malta 126 cruise liner li ġabu magħhom aktar minn 256,000 passiġġier. Imqabbel mal-istess perjodu tas-sena li għaddiet, dan jirrappreżenta żieda ta' 3 bastimenti li daħlu fil-port il-kbir. It-turiżmu bil-cruise liners jibqa' wieħed mill-oqsma importanti tal-industrija turistika, tant li kumpaniji internazzjonali qed ikomplu jinkludu lil Malta fl-itinerarji tagħhom fil-Mediterran. Minn dawn huwa l-Kosta Serena li wara numru ta' snin fl-Asja se jibda jopera fil-Mediterran, preċiżament minn Malta f'Mejju tas-sena d-dieħla. Il-Kosta Serena kien qiegħed fl-Asja għal dal-aħħar snin u ħajkun l-ewwel darba li ħajerġa' jopera fil-Mediterran u l-ewwel darba li ħajġi fil-Mediterran ħajbda jopera minn Malta f'nofs Mejju tas-sena d-dieħla. Kamenzuli qalet li l-pożizzjoni ġeografika ta' Malta u l-karatteristiċi tal-port il-kbir jagħmluha destinazzjoni attrajenti għal cruise liners. Spjegat ukoll li ħafna passiġġieri li jżuru Malta l-ftit sigħat jażlu li jerġgħu jżuru pajjiżna aktar tard għal btala itwal. Il-kummenti li rridu jerġgħu jiġu Malta, il-fatt li cruise line jidħol Malta apparti il-vantaġġ għal Maltin li jistgħu jitlu Malta huwa għat-turisti wkoll li jesperjenzaw għal ftit sigħat il-Malta u jkunu jridu jerġgħu jiġu lura. Żiedet tgħid li madwar 20,000 Malti jażlu cruise kull sena, b'aktar minn terz minnhom jitilqu direttament minn Malta. Qed ngħidu il-suq Malti għandu jisu 20,000 passiġġier fis-sena li jażlu li jmorru fuq cruises. Minn dawn l-20,000 qed ngħidu iktar minn 2/3 minnhom jażlu cruise li jitla' minn Malta. Fl-aħħar ġimgħat kru ta' TVM News żar il-Kosta Serena f'waħda mill-waqfiet tiegħu f'Xangaj. Il-kaptan tal-vapur spjega li dan il-bastiment, ispirat mill-mitoloġija Griega, għadda minn diversi investimenti fl-aħħar snin biex ilaħħaq mal-iżviluppi fis-settur. There have been a lot of investment through the years, especially the last dry dock, and they made additional investment also in guest cabins as well. So let's say that the ship has been always upkept to the expectation that today the people have when they go cruising. Il-kaptan spjega li l-investiment ma ffokax biss fuq il-kabini, iżda wkoll fuq ir-ristoranti, il-bars u l-faċilitajiet ta' divertiment abbord. Li llum il-passiġġieri li jażlu cruise qed ifittxu esperjenza li tinkludi wkoll għażla gastronomika ta' kwalità flimkien ma' spazji ta' divertiment u faċilitajiet moderni bħalma huma l-pixxini li jistgħu jintużaw ukoll meta t-temp ma jkunx b'nazzi. Miċ-ċifri tal-NSO joħroġ ukoll li bħala medja kull cruise liner li daħal fil-port il-kbir matul l-ewwel 6 xhur tas-sena ġar aktar minn 2000 passiġġier.